Fil-każin Laburista ta' Ħażebbuġ, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat ammetta li pajjiżna għandu problema fl-infrastruttura. Il-konferma ta' Muscat waslet fid-dawl tal-fatt li ħafna qed jistaqsu x'sar minna l-wieda li l-istess mexxej Laburista kien għamel biex it-toroq jinbnew kompletament ġodda f'7 snin bl-inkorporazzjoni tas servizzi kollha u tneħħija tal-arbli u l-wires. Iżda issa Muscat kellu jammetti quddiem il-folla tiegħu stess li pajjiżna qed jaffaċċja problema fl-infrastruttura. Saqsi lil dawn l-investituri aħna x'joqqosna bħala pajjiż. Jagħtuni more or less l-istess weġibiet. Jgħiduli l-infrastruttura. Sa dan it-tant minkejja l-iftaħir dwar it-tkabbir ekonomiku, il-Prim Ministru ammetta li l-ħaddiema fis-settur tat-turiżmu ma jitħallsux tajjeb. Iżda minkejja l-impenn tal-Gvern li jġib eluf ta' barranin biex jaħdmu f'pajjiżna u prova jwaħħal fil-kumpaniji f'dan is-settur għax skontu ma jħallsux paga tajba lill-impjegati Maltin. Dwar id-deal tinten li għamel il-Gvern biex inewwel art li tiswa 800 miljun euro lil grupp Korinthja għal ftit miljuni, Muscat prova jiddefendi billi qal li f'sitwazzjonijiet bħal dawn ma tistax toqgħod tikkalkula. U fid-dawl ta' situazzjoni preżenti fejn l-ammont ta' persuni fil-faqar jew fir-riskju tal-faqar qed ikompli jiżdied, il-Prim Ministru qal li l-prezzijiet qed jolew biex ikunu attirati lejn pajjiżna nies li jonfqu iżjed. Din l-istrateġija tal-Gvern Laburista qed wassal biex aktar nies mhux ilaħqu mal-ħajja tant li wħud minnhom qed jispiċċaw jorqdu barra u mingħajr saqaf fuq rashom. Madankollu sissa il-Gvern Laburista għadu ma wettaqx proġett wieħed ta' housing soċjali. L-attività politika kienet indirizzata wkoll mid-deputat Laburista Edward Zammit Lewis li konxju bil-firda li hemm fil-Partit Laburista għal min se jieħu post Muscat fit-tmexxija tal-partit u appellalu biex jibqa' Prim Ministru. L-isfida tagħna hija wara Mejju li ġew dan obbligu fuq kull wieħed waħda minna lejn il-partit u lejn il-pajjiż. Illi nżommu il-Prim Ministru mexxej tagħna Għal din l-istqarrija irreaġixxa immedjatament il-Prim Ministru. On fire Zammit Lewis. Iżda min-naħa tiegħu Joseph Muscat kompla jixħed dawl fuq it-tluq tiegħu mit-tmexxija meta għamel qatt ta' dikjarazzjonijiet dwar l-importanza tal-bidla, b'sinjal ċar li qed iwitti triq għall-għażla tas-suċċessur tiegħu.